It-talim tajjeb huwa lajn ta' kull ġid. Hekk għallem u għal dan il-għan ħadem. Kollox beda meta seminarista fuq l-adba tas-saċerdozju induna li madwaru l-ambjent ma kienx fertili fejn jidħol talim. Kien hawn faqar kbir fejn jidħol għarfien ta' Alla u allura beda jaħseb kif jista' jirranġa s-sitwazzjoni, anzi kif jista' jġibha l qudiem. L-opportunità li kienet providenzjali ġietu. Talab biċċa sigarett lil xi ġuventur li kienu miġburin fl-alqa tal-uċtu fil-Ħamrun. Beda bis-sigarett, kompla biċċa ħobs u basla u wara li sar jafhom sew beda jgħinhom jifhmu lil Ġesu Kristu billi jaqralhom u jfissirlhom il-Bibja. Permezz ta' dawn il-ġuventur li issa bdew jifhmu l-kobor u s-siwi tal-kelma t'Alla, beda jinduna li l-ħolma tiegħu bidilha f'realtà. Mhux waħdu, imma bil-għajnuna ta' Alla. Il-laqat tiegħu ma' dawn il-ġuventur kienu msoqqija bit-talb quddiem is-sagrament. Talab fuq li talab, min jaf kemm il-darba fil-Knisja ta' San Gejtanu l-Ħamrun kien jagħti daqqatejt lis-sagristan biex jiżbarazza l-Knisja mis-siġġijiet u wara jitlob lill-istess sagristan iħallih quddiem Ġesu sagramentat waħdu biex ikun jista' jgħaddi ħin ħdejn dak illi tant kien iħobb jitlob għandu u jisimgħu ikellmu lura. Hekk ħajjar ukoll lil dawk illi ġew warajh. L-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu wasluh biex l-opra ta' Alla, dik illi jgħallem lil kulħadd bla ebda distinzjoni, tibda u tibqa' għaddejja. It-talim tajjeb għamlu parti minn ħajtu. Beda bil-għajnuna tal-ġuventur li formam tajjeb fit-talim, għax ħadd ma jagħti minn dak li m'għandux. Din xejn ma kienet faċli meta l-Malta tal-bidu tas-seklu l-ieħor kienet xi ħaġa ġdida li lajċi, jiġifieri dawk li mhumiex assisin, jgħallmu t-talim tal-Knisja. Din kienet xi ħaġa li ħass talab fuqha u bil-pariri wasal għaliha, allura għalkemm tqila wettaqa. Lanqas ma beża jmur pass ieħor, Dun George narawh imur ikellem lil Carmelo Kutajjar, membru tal-mużeum mir-raħal ġdid u jaqsam miegħu ħsibijiet ġodda tiegħu. Jgħidlu li jixtieq li fit-talim il-bniet in-nisa ma jixtieqhomx ikunu diskriminati. Allura dak li beda bil-għajnuna t'Alla għas-subien seta' jibda wkoll għall-bniet. Dan ma setax jagħmlu waħdu, għażel lil Ġannina, oħt Carmelo, biex tkun dak li Eugenio Borch kien għas-subien. Xejn ma qatalu qalbu lil Dun George la l-kritika u lanqas l-insulti bil-wis anqas il-mentalità ta' dak iż-żmien. Iva, għamel in-nisa lajċi katekisti. Lil Ġannina ta' mhux biss l-istruzzjonijiet u mhux biss il-formazzjoni kollha li kienet tinħtieġ, imma wkoll kien mudell għaliha biex tħobb lil Alla u dan tgħaddih mhux biss fit-talim imma wkoll bil-mod kif tgħix. Dan jiġdu għalih diversi soċi li kienu jkunu magħha. Kienet tfakkarhom fl-arloġġ, kienet titlob u tgħaddi sigħat twal fuq is-sagrament u fuq kollox tgħallem anke meta kienet taqleb għal Malti kitbiet mit-Taljan biex is-soċi sħaba li ma kinux jafu b'din il-lingwa ikollhom fuq ix isegwu. Kienet tgħallem ukoll bil-ħajja eżemplari tagħha. Ġannina kienet tfajla sempliċi, ma fl-istess ħin istruita għaliex minħabba li l-ġenituri tagħha kienu onja, kienu ġabula għallima id-dar u allura kienet edukata sew. Dan kollu biex tkun mimlija ħeġġa għat-talim. Hekk ukoll kien Dun George. Kellu ħeġġa kbira għat-talim u għat-talim tajjeb. Ma felaħx jisma' lis-sagristan jgħid li tfal miġburin madwaru l-ereżija li Alla sar waħdu. Però ma baqax passiv, anzi, għax mimli bl-ispirtu t'Alla u dan jidher minn wiċċu meta jitkellem kif kienu jiġdu diversi nies li jmorru għall-laqgħat tiegħu li nimlietu enerġija biex ikompli jgħallem anke sa fuq is-sodda tal-mewt. Dun George ħadd talim b'serjetà kbira, ma kienx xogħol part-time għalih. Ġannina wkoll ħadet il-proposta ta' Dun George bis-serjetà, istess kienet stqarret dakinhar li xedet fl-inkjesta li saret mill-Kurja meta qalet li ħadet bis-serjetà l-proposta li għamlilha Dun George biex tgħallem u tiddedika ħajjitha għall-appostolat. Dan kienet tagħmlu bil-fatti. Barra l-imtliet bl-ispirtu t'Alla,
Iffurmat ruħa u ħalliet li l-Alla imexxija. Ja użat flusa u dak kollu li kella materjalment illi kien tagħha biex twassal dak illi kienet temmen fih. Ridet u ħadmet bħal Dun George biex Ġesu ikun magħruf u maħbub. Ir-responsabbiltà u l-impenn lejn il-kelma tal-Alla li rrid iwassal għal Dun George kienu parti importanti. U kiteb diversi kodba u għallem f'diversi postijiet. Kien ibiddel l-istil tat-talim u anke jilab xi logħba żgħira meta lil dawk ta' qudiemu li kien iqishom importanti kien jarhom għajjenin. Hekk ukoll għamlet Ġannina, ħadet is-sejħa ta' Dun George bis-serjetà għax rat fiha s-sejħa tal-Alla liha u terqet madwar Malta biex tgħallem, tgħin u tara l-bżonnijiet tas-soċi u tfal tal-oqsma tas-sezzjoni femminili. Bħal Dun George kienet tgħallem bl-istejjer u fatti u iva kienet dejjem attwali. L-għena tagħha kienet meta Dun George kien iżurhom xi kultant u jagħmlilhom xi laqgħa biex jgħinhom jikbru spiritwalment. Ġannina kienet tiġbor lil bniet u tallimhom id-dutrina. Kienet ukoll darba fil-ġimgħa twassalhom biex jirċievu s-sagrament tal-qrar, is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Dan kien ta' pjaċir kbir għaliha u għalhekk mhux ta' bxejn li t-tfal kienu jmorru jitalmu għandha bil-ħarqa u huma u sejrin kienu jkantaw ejjew, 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 immorru l-mużew, il-mużew immorru bil-qalb, immorru għand Ġannina biex nitalmu d-dutrina. Dun George u Ġannina it-tnejn kellhom imħabba lejn l-Ewkaristija. It-tnejn ħabbew lill-ikbar għalliem Ġesu li kien verament il-mudell ta' ħajjithom. In-nies ta' madwarhom raw fihom lil Ġesu u emmnu fihom, ħabbew lil Alla u rnexxilhom jibdlu d-dinja ta' madwarhom mhux biss bi kliemhom imma anke bl-eżempju ta' ħajjithom. Int lil min qed timita? X'qed tagħmel biex bil-mod tiegħek tibdel id-dinja ta' madwarek u tkun ta' ispirazzjoni għal persuni li tiltaqa' magħhom? Qiegħda tħalli lil Ġesu ikun il-mudell tal-ħajja tiegħek bħalma fuq kollox għamel San George Preka u bħalma għamlet Ġannina Kutajjer?